F'diskors waqt laqgħa ta' dialogu f'Ħalbalzan, il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fisser il-Gvern bħala gvern ta' frodi biss u frodi spiss. Dr. Grech tkellem dwar ir-rapport tal-Kummissarju tal-Standards fil-ħajja pubblika illi sab ksur ta' etika mill-Ministri Clayton Bartolo u Clint Camilleri dwar l-ingaġġ ta' Mart Bartolo bħala konsulenta. Għalli il-Prim Ministru m'għandux iserraħ il-kuxjenza billi jgħid li s-sieħba tal-Ministru trot 20,000 euro, iżda qal li l-Ministri għandhom iroddu 70,000 euro kollha lura u jitkeċċew. Tenna stejħa lill-Prim Ministru biex ikeċċihom it-tnejn li huma. Irrefera wkoll għal każ tal-eks kap eżekuttiv tal-Awas u waqt li jelinka lista sħiħa ta' abbużi li nstabħati tagħhom fil-qorti. Għalli aktar xi raġuna kif kienet irraġunat id-deputat Laburista Rozjen Kutajjar illi la jitħanżer kulħadd jitħanżer huwa wkoll. Dr. Grech qal li ma jistax ikun li l-frodi jkunu l-ordni tal-ġurnata. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-Partit Nazzjonalista huwa ffukat fuq il-prijoritajiet tan-nies, b'differenza mill-Prim Ministru Roberta Bela, illi qal kontinwament jissielet mad-del tiegħu l-iskandli u l-frodi tal-Gvern. Dr. Grech qal li l-Partit Nazzjonalista irrid li l-fondi pubbliċi jintużaw għal aktar attività ekonomika illi toħloq il-ġid tal-kulħadd, aktar inizjattivi u faċilitajiet edukattivi li jindirizzaw il-bżonnijiet ta' kull tifel u tifla b'mod individwali u li jgħinuhom ikunu ħassiba. Iżjed servizzi tas-saħħa u servizzi soċjali ġodda u imtejba, partikolarment ta' tfal, u anke fejn tidħol is-saħħa mentali, mediċini aktar riċenti u effettivi, ħaddiema mħallsin tajjeb għax-xogħol li jagħmlu, infrastruttura u toroq aħjar, konnettività aktar spissa u li tista' torbot fuqha bejn Malta u Għawdex, aktar inizjattivi kulturali u artistiċi u pajjiż attrajenti u isbaħ fejn il-poplu jkun jista' jgħix kwalità ta' ħajja aħjar. Dr. Grech qal li qabel l-aħħar budget il-Partit Nazzjonalista propona li titnaqqas it-taxxa għal minu fin-negozju, li l-ġenituri jgawdu minn tnaqqis fit-taxxa ta' dħul waqt li qed irabbu tfal u li l-anzjani u l-pensjonanti jingħataw aktar iżidiet. Qal iżda li fil-waqt li f'dawn il-każi kollha l-Gvern irrifjuta, ma dawk li jiddeċidu li jitħanżru mill-fondi pubbliċi jimxi mod ieħor. Dr. Grech qal li Gvern Laburista huwa gvern li donnu qata' qalbu bi Prim Ministru dajjef li la għandu rida politika u lanqas il-libertà għaliex qal li ta' madwaru jimponulu. Għalli anke l-poplu jidher li qata' qalbu mill-Gvern Laburista għaliex għas-soluzzjonijiet idur lejn il-Partit Nazzjonalista.